Il-faċċata tista' tiddeċiedi li tħallija fuq il-fil, tista' tiddeċiedi li tiżbuħa. Daħlet inna mistoqsija m'għandx ħaġa partikolari fuq faċċata partikolari li hemm ħdeħ illi din ġiet miżbuha safra tajjeb minn ftit li stajna nifhmu aħna waħna ħassejniex li huwa tajjeb li nġibu dan ir-ritratt. Però ħammorru nistaqsu lill-Planning Authority x'inhu huma l-linji gwida fejn jidħol il-kulur tal-faċċata. Iva, l-Awtorità tal-Ippjanar tramite id-dokument Policy and Design Guidance li ħareġ fl-2015 għandha linji gwida ta' kif wieħed għandu juża il-kuluri u jkun effikaċi fihom. Mela, l-ewwel ħaġa li rridu nitilqu minnha hija ħafna drabi il-kulur huwa l-aħħar element, l-aħħar komponent tal-binja li naraw. Iżda wieħed ta' importanza kbira għax fl-aħħar mill-aħħar da se jagħti d-dehra unita tal-binja u wkoll se jagħti l-esperjenza viżwali kif narawha. Li rridu naraw ukoll huwa il-binja kif se tidher short range mill-viċin ġviri u kif se tidher mill-bot. Għax l-esperjenza tagħna tal-binja se tkun kif naraw il-binja waħda, kif naraw il-binja iżjed fan wiesa aktar bħal streetscape u kif naraw il-binja addirittura f'element aktar wiesa fil-belt jorraħal. Ix-short range u long range views jitħlu għax kif se naraw il-binja tagħna bħala waħda u bħala parti minn xi ħaġa akbar. Jiġifieri pereżempju kif naraw il-binja tagħna kif tidher għalhom it-triq pereżempju jkun hemm matul ix-xtajta, kif naraw il-binja fuq ridge in-naħa l-oħra tar-ridge kif tidher, kif naraw binja għolja dak li jissejħu bħala tall buildings u medium rise buildings, kif naraw binja għolja mill-bogħod. Daw kollha huma elementi li wieħed jagħti każ. Issa bħala kuluri l-iżjed importanti minħabba l-ġebla tagħna u l-ambjent u l-klima tagħna, il-kuluri li jintużaw huma dawk li jissejħu bħala pastel colors u natural earth colors. Mbagħad wieħed bħala fil-components li konna tal-elementi tal-binja, per eżempju qed nitkellmu fuq bibien u twieqi, wieħed hemmhekk jista' juża kuluri biex jagħmel kontrast ma' daw il-kuluri li semmejt qabel li huma aktar ċari. Allura wieħed juża monochrome colors biex jagħti dik id-differenza u l-binja tiġi aktar unita. Importanti f'dawk l-areas li jissejħu il-Village Course u aħjar l-Urban Conservation Areas. Hemmhekk l-attenzjoni għandha tkun naqra iżjed minħabba l-element sensittiv u l-element storiku. Allura kuluri li jiġu suġġeriti huma l-kuluri dawk li magħrufin bħala kuluri primarji li huma l-ikħal, l-aħmar u l-aħdar skur. Hemmhekk aħna naraw fejn daw il-kuluri jidru ħafna isbaħ meta ikunu mal-ġebla Maltija. L-aħħar ħaġa li rridu naraw u fl-aħħar wara li tara kollox importanti li r-riżultat aħħari ikun dak wieħed li konna bidnija armonjuża fl-element u fl-ambjent iżjed wiesa. L-aħħar ħaġa wkoll li naraw li l-użu ta' kuluri li jgħidu u dawk li jissejħu fluorescent colors għandhom m'għandhomx jiġu suġġeriti l-ebda mod fil-kuntest Malti.